Aziz Prim Ministru, wara snin ta' ħidma fl-eruq tal-komunità, fl-2012 għażilt li nissieħeb f'moviment politiku ġdid li wiegħed li nissel ta' ma' friska għal pajjiżna. B'semi rid neqret it-tlajjar u r-rejba ta' gvern nazzjonalista li kien għamel żmienu tnawwar. F'dak il-punt f'ħajti ma kien jonqosni xejn. Rid nagħti ħini, imħabti u s-saħħa li kien baqali lill-artna. Ħlomt illi nfejjaq lil pajjiż u pruvajt ħatta b'missjoni. L-għajta tiegħi kienet waħda ta' politika ħanina. Irnexxilna nġibu maġġoranza tajba, kellna gvern ġdid, kelli tama, konna l-koll bnejna fiduċja. Konna tim bit-tmexxija imnebħa minn sens ta' moviment. Ir-rispett lejk immotivani. Grazzi għali kien ħtart Ministru tas-Saħħa u ħdimt f'isem Malta tagħna l-koll u d-dinjità sħiħa tal-bniedem. Fassalt u frixt ir-roadmap fil-waqt li impenjajt ruħi biex jinbena sis ta' kontabilta fis-sistema tas-saħħa imġarba illi uritna. Bla ma qatt xtaqt kelli nirriżenja u niċħad karigi ta' ministeri oħra. Kont xammejt l-aġenda moħbija ta' dawk illi iħufu qribek, persuni illi jint għandek fiduċja fihom. Bħala membru parlamentari ħdimt u esprimejt femti f'diversi dibattitu bħala whip tal-gvern ħdimt ferm aktar, dmiri għamiltu mill-aħjar illi naf. Ħafna drabi ħadd inizjattivi f'diversi oqsma soċjali li jindirizzaw l-evoluzzjoni tas-soċjetà li ngħixu fiha. L-inklusività ħaddanta, b'sodisfazzjoni nnota li żewġ suġġerimenti pris iż-żgħażagħ u ieħor favur introduzzjoni ta' mediċina ġew milquha. Ħdimt favur is-sostenibilità tal-ambjent naturali, il-wirt storiku u dik l-identità li tagħmilna dak li aħna. Fil-Kumitat Permanenti tal-Kamra mexxejt u xtarrej diversi suġġetti soċjo-mediċi. Kont il-vuċi u l-mutur favur il-ħajja mill-konċepiment sal-mewt u bqajt sur fid-difiża tad-drittijiet fundamentali tal-bniedem. F'dawn il-mumenti ddefendejt bil-qalb il-valuri tal-Partit Laburista u provajt inżommhom ħajja minkejja il-fema differenti tal-għaqda nisa laburisti u l-forum żgħażagħ laburisti. Għaxejd li int kif tista' titkellem fuq drittijiet ċivili meta lest li ċaħħad persuna mid-dritt ewlieni tal-ħajja billi ma tipproteġijiex meta li tkun l-aktar vulnerabbli, embryo freezing. Mexxejt 3 kumitati tal-gvern b'determinazzjoni favur ħidmietna fuq livell internazzjonali fl-OSCE stinkajt bħala prime mover u ressaqt ukoll 2 riżoluzzjonijiet. Bla tlaqliq ngħid il-gburi li jimparti minn gvern illi rnexxa f'ċertu oqsma u kiseb suċċess. Iżda jkoll nistqar illi żlaqna fin-niexef għax it-tmexxija naqset milli tkun matura. Ovvja illi perfetti ma stajna qatt illi nkunu għax il-koll umani u nisbaljaw. Però meta bdejna niġġustifikaw l-iżbalji u l-ħażin insejħulu tajjeb, hemmhekk bdiet storja oħra. Ninnota illi d-direzzjoni xi drabi ma kienitx illegali imma kienet circumlegal. Iddur madwar il-liġi. Ikolli ngħid ukoll illi l-effett pożittiv ta' kull budget intilef f'xi matafra sakemm ftit bdejna nitilfu l-kredibilità. L-eżempju ma baqax ikaxkar minn fuq għall-isfel. L-OPM spiċċa jieħu aktar u aktar it-tmexxija f'idejh, anke meta spiċċa fid-dlam taħt id-del tal-iskandlu internazzjonali tal-Panama. Ħdimt qribek. Esprimejt femti b'mod ġenwin u insmajtni iżda ma nistax ngħid illi dejjem kien hemm widen. Xtaqtlek il-ġid iżda ir-razzjonal tiegħek mhux dejjem fimtu. Ġew użati paraventi biex femti titmewwet minn żnieda. Għext żminijiet mhux feliċi wkoll b'mod partikolari biex nirbaħ saħħti. Il-bsaten fir-roti minn xi diriġenti tal-Partit Laburista u partitarji ma naqsux. Għamlu minn kollox biex jaħbuni mill-lenti tal-midja. Bħala persuna soffrejt fil-kwiet ta' qalbi u ħfirt imma bħala whip bqajt fidil lejn ħidmieti. Ħdimt b'responsabilta għal dak il jusew. Il-logħba politika tal-illużjoni qatt moġbitni. Aħseb wara l-intriċċi tal-logħba makjaveljana, politika post-verità, ipokrita jew anti-verità. F'ċertu riformi ta' twaqqif ta' awtoritajiet stennejt li l-politiku m'għandux jibqa' ċentru ta' kollox iżda kellu jitbiet. Dan ma seħħx. Anzi għamilna l-kontra, saħħaħna qid il-politiku meta qatt sal-lum ma kien daqshekk iż-żmien opportun li npoġġu fil-prattika il-prinċipju tal-firxa tal-poter jekk aħna nemmnu li rridu nimxu mmexxu l-poplu tagħna fit-triq tal-maturità. Inħossu wkoll is-sisien ewlenin tal-manifest elettorali li jiggarantixxu tmexxija b'kontabilta u trasparenza ġew meżza bil-kbir. L-emil ħażin illi ma ġiex irrimedjat f'waqtu ħalla reperkussjonijiet illi tafawna wiċċna mal-art.
Tilifna il-fibra morali, ma rnexxilniex naqdu l-poplu, in-nies spiċċat konfuża tfittex fil-ama, għaċċana l-veru verità. Wasalna f'punt illi qed nagħtu isem ħażin lil Malta tagħna anke barra minn xtuta u sansitra waqt il-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. L-allegazzjonijiet li saru dan l-aħħar weġġawni. Weġġawni għax noss lil pajjiżi. Ħsibt fuq li ħsibt. Anke għamilt il-jieli ma norqodx. Ftakart f'diskorsi ewlenin li jien għamilt fil-Parlament. Ivvutajt bħala whip anke meta kont mitlub nivvota kontra l-kuxjenza tiegħi. Għaldaqstant, b'responsabilità u b'rispett li nħoss li hu għal dak li hu sew, qed ninfurmak illi ser nirriżenja mill-kariga ta' whip iżda mhux minn membru rappreżentattiv backbencher tal-Gvern, bit-tama li nġib it-tmexxija f'sensija u tieqaf tuża l-poplu għal protezzjoni tal-poter tagħha. Il-fiduċja ta' poplu lejn ideal laburista storiku ma kellha qatt tiġi traduta u użata biex tiġi mbuttata l-aġenda tal-ftit, il-lider ċar li m'għandhomx l-interess nazzjonali f'qalbhom u inqas f'moħħhom. Għodot u mekkaniżmi ċivili ġusti hemm u perswas illi fis-sena illi fadal nistgħu nibdlu d-direzzjoni b'determinazzjoni biex nagħmlu hekk il-Gvern jeħtieġ li jieħu l-forma u l-kompożizzjoni li terġa' tibnilu il-kredibilità li tilef. Qegħdin fil-politika biex inservu b'umiltà u bekk nibqa' nemmen u ngħix b'rispett, sliem u saħħa. Grazzi.